L-oppożizzjoni hija l kollox iżolata meta tgħid li l-Maltin u l-Awċin għandhom inqas flus fil-but. Fl-2014 id-depożiti tal-Maltin mal-banek żdiedu b'10.1% fuq is-sena ta' qabel fejn qabżu l-figura rekord ta' 9 biljun euro. Apparti minn hekk fl-istess sena nxtraw 23% iktar vetturi mill-aħħar sena ta' gvern preċedenti. Dan fil-waqt li żdied l-importazzjoni ta' oġġetti u l-volum ta' beħ mill-ħwienet. Tenna dan id-deputat Laburista Etienne Grech. Fl-istess żmien il-prezz tal-petrol u id-diesel f'pajjiżna naqas b'7 ċenteżmi. Għalhekk illum il-petrol f'Malta huwa 4 ċenteżmi irħas u d-diesel huwa daqs il-medja Ewropea. Prezzijiet li se jerġgħu jinżlu. Stabilità hija importanti ħafna illi il-prezz nafu li sa jibqa' kif inhu u mhux ħajola, anzi ħajkompli jerġa' jinżel, mhux bħalma qed jiġri f'pajjiżi oħra fl-Ewropa. Grech temm jgħid li n-negattività tal-oppożizzjoni mhux biss mhijiex kredibbli, iżda mhux se tmeri bl-ebda mod il-fiduċja li qed iħossu l-familji u n-negozji biex ikomplu mexjin il qudiem.